nħabbru 7 proposti maħsuba biex ħarsu u jtejbu id-drittijiet tal-annimali f'pajjiżna. Fost l-oħrajn qed jiġi propost programm nazzjonali ta' tiswija tal-qtates li s-sidien ikunu responsabbli tal-annimali tagħhom u li l-microchipping isir obbligatorju biex issir reġistrazzjoni tal-klieb jew qtates. Dawn il-proposti se jħarsu wkoll annimali mhux domestiċi bħal dawk tal-irtsietet u annimali slavaġġ. Se tkun qed tingħata priorità t-tneħħija immedjata ta' velenu perikolus u l-ħtieġa neċessarja għal santwarju ġdid. Dawn id-dettalji ingħataw mill-Ministru għall-Bedja, Sajd u d-Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo waqt laqgħa mal-membri l-ġodda tal-Kunsill għall-ħarsien tal-annimali. Rridu nħarsu l-qudiem naħdmu fuq dawn il-prioritajiet, speċjalment iċ-ċentru tar-rehoming biex bekk aħna nagħtu dan is-sinjal importanti li aħna l-annimali tagħna importana. Il-Kunsill għall-ħarsien tal-annimali għandu l-aċċess u l-opportunità li jsemma leħnu u jagħti pariri u rakkomandazzjonijiet ta' miżuri relatati fl-aħjar interess tal-annimali. Iċ-chairperson ta' dan il-Kunsill, Romina Frendo, tenniet li tinsab ħerqana għal futur tal-ħarsien tal-annimali f'pajjiżna. Nixtiequ li jimpoġġu lil Malta fuq il-mappa fix-xena internazzjonali biex Malta stess tkun leader f'dan il-qasam ukoll u nġibu id-drittijiet u l-ħarsien tal-annimali f'Malta iżjed il-qudiem xi ħaġa li qatt ma seħħet qabel. Il-Ministeru diġà beda jieħu azzjoni brabta ma' dawn is-7 prioritajiet u assigura li l-Kunsill li biħsiebu jżomm dan id-dialogu miftuħ sabiex jinkisbu dawn l-anijiet komuni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.